Kienu bosta l-operaturi u s-sedien fil-qasam tat-turiżmu li ilmentaw u spjegaw kif il-burokrazija kbira u d-dewmien fl-applikazzjonijiet qed ifixkel l-iżvilupp tan-negozju. Bla dubju ta' xejn għandna nsemmi proġetti partikolari mingħajr forsi mill-konsens tal-applikant, però anke sal-lum għandna proġetti kbar li għandhom għaddew żmien twil u għadhom pendenti. Il-ħtieġa ta' approvazzjonijiet u permessi minn diversi entitajiet u kummissjonijiet differenti qed itawwa l-proċess ta' żvilupp b'detriment għalihom. Bħalissa hemm il-fuq minn 400 applikazzjoni ta' qabel is-sena 2011 għand il-MEPA li għadhom ma ġewx approvati u dan minn barra dawk l-applikazzjonijiet pendenti li daħlu tul dawn l-aħħar xhur. L-istess operaturi u sviluppaturi ikkritikaw lill-awtoritajiet u r-regolatur għax mhux qed iġorru r-responsabbiltà. Ilmentaw minn dewmien esaġerat, inkluż ukoll fuq tibdiliet ta' proġetti żgħar. Issa fl-drabi, meta wieħed japplika biex jagħmel dawn minor modifications, minor alterations, qed jieħdu ħafna żmien. U hemmhekk nispiċċaw illi meta jiġu għal compliance certificate għalhom problemi kollha. Is-sidien ta' stabbilimenti tal-ikel li kienu preżenti ilmentaw minħabba nuqqas ta' azzjoni u nfurzar tal-liġijiet. Issemmew il-problemi tal-encroachments tal-ħwienet tax-xorb u ristoranti li joħorġu mwejjed, siġġijiet u umbrellel. Problema li la pendenti għal bosta snin. Il-President tal-MHRA Tony Zara appella biex l-entitajiet jaħdmu flimkien fl-interess tal-industrija turistika. Nieħu gost dolodu illi sar dan is-seminar bejn il-MEPA u l-MHRA għax turi illi kulħadd għandu l-interess ta' Malta f'qalbu. Hawnhekk dolodu ġibna l-operaturi u ġibna l-regolaturi flimkien biex tiddiskutu il-problemi li hemm u nsibu soluzzjonijiet għalihom. Aħna bħala organizzazzjoni jidrilna illi mhux biss niġu bil-problemi, ma wkoll niġu bis-soluzzjonijiet.